Fl-ewwel xahar mal-2800 familja fosthom anzjani li jgħixu f'400 blokka tal-oqsma tad-djar tal-Gvern se jkunu qed jibbenefikaw minn tindif. Din hija miżura oħra brabta mal-pandemija tal-COVID-19. Fil-fatt f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem waħda mill-binjiet li se tibbenefika minn din il-miżura, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes flimkien mas-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza b'Investiment Alex Muscat ħabru programm ta' tindif u diżinfettazzjoni tal-komun tal-appartamenti. Il-Ministru Galdes qal li din hija miżura favur saħħet il-familji. B'hekk se nkunu qegħdin nagħmlu madwar 400 blokka matul ix-xahar b'tindif estensiv sabiex ukoll inwaqfu din il-mxija tal-COVID-19 anke f'binjiet bħal dawn. It-tindif li beda mit-tnejn se jkun qed isir minn 100 ħaddiem ta' kumpanija. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Fabio Muscat spjega kif li f'dan iż-żmien ta' sfidi il-kumpanija li jmexxi xtaqet toffri s-sosten u s-servizz tagħha. Bħala kwalinkwa kumpanija oħra fl-industrija tat-turiżmu, aħna wkoll ġejna affettwati f'din is-sitwazzjoni. Ħafna mill-ħaddiema ġew moqfa mill-lokandi rispettivi tagħhom u grazzi għall-Gvern innexxielna nżommu l-impjiegi kollha. U għalhekk id-dover tagħna ħassejna li nagħtu xi ħaġa lura lill-komunità. Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat saħaq li l-prodotti u l-kimika għat-tindif se jkunu qed jinxtraw minn fondi tal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment. U stmat li l-ispiża tlaħħaq ftit eluf ta' euro. Qed naraw kif permezz ta' ħaddiema barranin li kienu fostna u għenuna matul is-snin sabiex l-ekonomija tagħna tifjorixxi issa fil-mument tal-bżonn qed jgħinuna wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.